Okay, drajtu sew meta taraw is-setup tagħna jinbidel b'dan il-mod. Għandna blind date. Il-blind date. U ma nafx inti. Il-blind date tagħna nagħmilha ċara xi ħadd li qatt ma. Li inti ħadd tintaqa' xi ħadd li ma tax li ħadd tiltaqa' miegħu, jiġifieri ma jfissirx li hija date romantika. Aħna ndawru dak il-kunċett. Imma kwan sa' semmi għax ma marru blind date. Ġili mortu blind date in ġenerali, jekk fajjetkom anke meta kontu iżgħar forsi. Inti, Never! Inti, Mark. Le, blind le, never. Le. U qatt ma nagħmilha. No way. Hekk xi tħajjar. Le. Kont ngħid inkun naf minn ewwel persuna. Mhux blind u mbagħad. Tiġi li għamilt blind date għadd żaqsejt. Jiena? Le, ta. Leġu, għal-mumet, għal-mumet vera t-naħsibha, imma le jien l-istess, dan kull ikun naf il-persuna u hekk. U jien anke dawn li jiltaqgħu fuq Facebook ukoll fir-ritratti u hekk, ġieli ma tkunx taf jekk ritratti jew. Illum ir-ritratti, illum ir-ritratti. U bik. U naqra bik. Dak naqra filter żwiek. Isma. Inti kont tagħmel ħafna blind dates. Le, mhux blind date. Araq bir-ritratt. Araq bir-ritratt. Tiftakruh dak iż-żmien ta' lemma jarsin, tiftakruh dak iż-żmien. Nerħaq tuftit, fa'. Ftit, ftit. ASL. Kienu jgħidu. Eżatt, eżatt. L-ewwel eżempju. Tiftakru itħlu fuq Facebook, ej jgħidulna. Min jiftakar iż-żmien lemma jarsin? X'kont l-ewwel mistoqsija li jsaqsuk? ASL. Age, location. Sex u locality. Jiġifieri pereżempju età jien naf 20 sena. Jien naf mail minn Taslima. Aħna dejjem female kollha ngħidu. Inti? Ejja. Qed tara kemm jista' jqarraq bi. Qed tara. Għodu attenti. Mela, ħankomplu sa x'is naqbadna fuq ħafna affarijiet oħra. Jien ixek nilqgħu għana lil Merik jew anzi mhix il-Merik. Le. Ħanilqgħu lil Jason ejja. Nilqgħu lil Jason magħna. Rok aħna x'nagħmlu hi. Tista' toġġi hawnhekk Jason. X'nagħmlu aħna? Għandek ideja minn jista' jkun li jiġi jgħidlek xi ħaġa u jgħidlek forsi messaġġ. M'għandix idea ta'. Ara, ħalli ngħidlek, għandek xi mistoqsija li tixtieq issaqsini? F'liema sens. Mana għandek jien naf pereżempju, ħalli naqbad u ngħidlek mill-bidu. Oħtok mhijiex. Alright. Jiġifieri Debbi mhijiex. Okay. Alright. Biex dak inkun tajtek ukoll ħil tajjeb naħseb, għax isek naħseb topsol li forsi jista' jkun oħtok. Jista' jkun, eżatt. Ġifieri mhux xi ħadd minn tal-familja. Mhux neċessarjament. Okej. Ma nafx m'għandix idea. Forsi xi kollega, forsi xi ħadd ma nafx. M'għandix idea. Kenna hawnhekk xi ħaġa fl-istudio ilha hawnhekk mill-bidu tal-programm. Okej. U xi ħaġa li lilek suppost tfisser xi ħaġa lik jew tfakkrek f'xi ħaġa. U mandona jġbija edha fil-fissettana bħalissa. Bħalissa u xi ħaġa li hija ta' din il-persuna li edha fis-settana u hekk. Issa s-settana huwa daqsxejn minimal li ġifieri ma tantx hawn affarijiet fih. Fiex titħawwad, jekk tgħid li ġibli xi ħaġa nġibilek. Il-pjanu. Il-pjanu le. Kristjan jieħu gost kieku, jaħles mill-pjanu, x'għed. Bella, il-fjuri inti semmejtli. Il-fjuri. U sew xi ħaġa waħla. Ħanġiblek il-fjuri. U għada jekk hemm xi ħaġa fil-fjuri li. Xi ħaġa fil-fjuri. Naf, da nafu daċ-ċirkett. Il-mama. Ħana naraw naqra. Daċ-ċirkett tal-mama. Dan huwa l-eternity ring li kien ta' id-dadi lill-mami. Erġajna naqlibna l-kamera, emmi. Emmu, sabiħ ħafna daċ-ċirkett. Ma nistax nemmen li ġiet il-mami, għax il-mami ma tantx tħobb tiċċaqlaq mid-dar, ma naħseb li għalija. Lina qiegħda magħna. Thank you dalli ġejt. Kemm bello. Kellet nieħu gost. Ara titilfu dan, erġa' ilbsu. My little mama. Lina. Nistidnek tħolġi hawnhekk. Il-mamma t'emozjona ħafna ruħa, ġifieri. Nispera għandkom it-tissues lesti. Thank you, ta'. U grazzi wkoll lil Nicole u lil Debbie li ovvjament bis-saħħa tagħhom. Bla dubju bis-saħħa tagħhom. Ma kontx qed nistennija assolutament.
Isma, Nelina. Issa, Jason, kif għedna fil-bidu, l-ewwel ħaġa li saqsejni għadna min id-diamant ta' ħajtek fil-bidu tal-programm. Oma, l-ewwel għalilna ommi. X'tgħidlu inti? Jaf, jaf. Inħobbu ħafna l-sulsin. U għaddejna minn affarijiet flimkien. Kemm ilu li mit ir-raġel iżjed iżjetu. Għax, Ġożman, għandek tkun taf illi id-dadi kien l-ewwel imħabba t'ommi u l-taqgħu kienu għadhom żgħar, il-mami kellha 14-il sena u x'hekk, u d-dadi kellu 17, hemm 3 snin biss differenza. Allura meta wara 55 sena d-dadi ġie nieqes kienet daqqa kbira għaliex ma konniex qegħdin nistennew, ġiet bħal sajjetta fil-binazzi kif ngħidu. U għalhekk jiena wkoll iddeċidejt għax jiena skoprejt li d-dadi kien marit kon ġejt għall-Christmas holiday, immaġina 3 jiem qabel il-Christmas sirt naf li missieri fadallu biss bej 3-4 xhur ħajja. U jiena u oħti sibni ħafna diffiċli kif ħanajdu lill-mami għaliex kienu inseparabbli minn dejjem kollox flimkien. Naħseb jiena lek li stajt nitlaq, għax kont naf li kien hemm unità kbira bejn il-mami id-dadi u waħti, ġifieri kont naf li dejjem ħajkunu hemm, però kont dejjem ngħid jekk jiġri xi ħaġa jien niġi lura daqshekk u fil-fatt hekk għamilt, jien tlaqt 15-il sena ta' ħajja tiegħi l-Ġermanja. Ma kienx faċli, konna imma l-xulxin, fis-sens anka. U naħseb fi żmien pjuttost qasir illi qilek Malta diġà għamilt ħafna lura fil-karriera, bix-xogħol tiegħek u anke fil-familja. Iva. Len ringrazz jiena grat ħafna anka minn hawnhekk nixtieq nesprimi il-gratitudni tiegħi lejn il-familja, lejn il-post tax-xogħol jiena naħdem l-Esplora li nista' ngħid jiena għamilt qisu s-sena biex ġejt ftiegħi wara l-mewt ta' missieri u meta bdejt naħdem l-Esplora hemmhekk rġajt sibt il-ħajja, sibt lil innifsi, sibt it-talenti tiegħi. Taqbel semmejt inti iż-żmien itaffi? Ija, imma u ma jtaffix għaliex jgħaddi kemm jgħaddi żmien il-ferita dejjem hemm qiegħda tibda tisma leħnu dawk il-pariri, tibda dejjem il-preżenza tiegħu dejjem hemmhekk, qed tifhem ma naħsibx li jgħaddi kemm jgħaddi żmien il-ferita ħatfieq, però ovvjament id-derri. Smani, għandi daqsxej kurzita, Lina. Inti t-nejek għanta u it-tfal. Issa, meta reċentament, per eżempju, tarom fuq xie palk kbir, jew għalli għamlu xie performance, jew fil-Eurovision, jew għat il-Festival ta' Kanzunetta Maltija, kif tkun inti? Jien nibki l-ħin kol. T-emozjona ruħi. Noqot nibki. Toqot biċi il-television, ħafna. Ikollok tagħti parir jew messaġġ lil Jason x'ikun? Jibqa' ikompli l-karriera tiegħu x'inha naf kien iħobba u aħna ħdimna ħafna għalih meta mar. Għax kienu bis-saħħa tagħhom li ħalsuli biex inkun nista' nistudja l-Ingilterra għamilt 3 snin. 3 years hemmhekk jistudja. Ma konniex fliju, allura ridna nħalsu l-accommodation biex jiekol, l-iskola, aħtu debi ħafna. Debi. Missieru kien jaħdem ħafna, u l-bambin provdilu ħafna xogħol kombinazzjoni wkoll. Qisu hekk, beda jaħdem ħard ħafna, dejjem nibatulu. Jalla jkompli. U jkun għall-qalbu għuralu ħafna. Grazzi ma. Jiena taf kemm jiena grat ħafna lejkom u nixtieq li nista' nagħmel iktar miegħek.
imma kuna fil-li napprezza ħafna u dejjem l-eslin kun hemm għalik ukoll. Grazie signora Celli, napprezza u llum tista' tinduna wkoll tara, tara, trobija vera ta' daw it-tfal kemm ġiġu report ta' debi vera minn fejġejja minn għand trobija vera tajba u ġenwina. Anke jkollax. Li ħanamlu huwa dan, nitolbok tuħu posto kemmek kara Flok Jason. Minn Flok Jason. Mela l-ewwel semmejna l-kanzunetta mill-festival tal-kanzunetta Maltija Mużika Mużika, illi sar ovvjament f'Marzu li għadda, ma kellek kanzunetta ħares il-fuq. Vera sabiħa u vera proset illi nixtieqek illi tagħmilha flimkien ma' Christian Harding. Huwa wilma mi hawnhekk ukoll. Tajjeb, dedika għall-mama. Din għalik. Mela. Poġġi hawn ħanajdlek jien xrajt bajnejja. Kemm rajt torturi ħammiġt idejja. L-isma li najdlek jien li modi tal-ima kien it-luħ un-żul ix-xew kull fjur u xinu l-futur il-prezent bis-żgur ħares il-fuq eix l-ħolt b'għax li kont n-lum dak li trit u tbissem ftit ferra mi għabla u għafin labat ila kontra zmin kuljum u bidu ġdijt ħares il-fuq eix l-ħont b'għax li kont n-lum kun dak li trit u tbissem ftit ferra mi għabla u għafin labat ila kontra zmin kuljum u bidu ġdijt. Grazie pa, għax dan il-klim kien propju il-klim li kien dejjem semmili il-papa tiegħi Carmelo Sherry. Grazie. Grazie Christian Prosser.